Naqbdu ma l-ewwel fuq l-ewwel tema. Qed nisma' Julian mill-bot li ma palissa ġunet isalva li ħajti mbagħad nispjega l-fej forsi. Mela, is-sess u d-disciplina. Sewa. Li minkejja inti komdu ħafna titkellem fuq is-sess u għalik is-sess mhux xi oġġett radioattiv li nibżgħu minnu. Inti xorta temmen li irridu ikun hemm xi xorta ta' delayed gratification, eċetera, eċetera. Fil-kuntest ta' dal-avvent ta' libertinaġġ sesswali li għaddejn minnu bħalissa. X'in il-pożizzjoni tiegħek f'dan kollu? Jiena naħseb li tiltaqa' ma' xi ħadd, anke tiltaqa' ma' xi ħadd illejla l-ewwel darba u tħoss konnessjoni tant b'saħħitha li jkollkom x'taqsmu. Naħseb li hija okej, m'hemm xejn ħażin, la darba tnejn tirrispettaw xulxin, m'hemm xejn ħażin. Però meta nisma' xi ħadd jgħid li kull date ikollu x'jaqsam, kull ewwel date ma' kull persuna li iltaqa' magħha ikollu x'jaqsam, hemmhekk nibda nistaqsi. Għax nibda ngħid jista' jkun li hemm il-pressure li ngħid ikolli x'naqsam bil-fors għax għandi l-ewwel date. U naħseb li minħabba li is-sess huwa jew kien suġġett tabu, naħseb jiena kien iktar milli huwa. Għad hemm nies li jew jekk ħanitkellmu fuq is-suġġett ikunu vera konservattivi u vera kważi jieħdu skandlu u jirrabjaw li nitkellmu fuq is-suġġett. Mbagħad ikun hemm min in-naħa l-oħra li bħal meta għandek xi ħadd jaġġogaġġa u ftaħtlu jrid taf kif. Allura hemmhekk xorta mhux qed napprezzawh. Xorta s-sess hemmhekk inti qed tgħixu bħala reazzjoni għal fatt li huwa tabu. Għax inti jekk inti vera liberu sesswalment, qed ikollok x'taqsam mal-persuna għax inti tħossha. Mhux għax tħoss il-pressure x'imkien biex tipperformja. U jista' jkun hemm però nies li tant għandhom spiex ta' mhux rejba assess kif tgħidha. Tipo ikollhom kirba enormi assess li daw spiex ta' il-milja ta' ħajjithom hu li jimlew jew jintlew. Poetija vera ħażina kienet. Ma fimtek. Imma ħadni. Jiġifieri daw in-nies evidentament jeżistu, però inti taħseb u jiena naħseb ukoll li hemm min jew ħossu pressured soċjalment għax is-soċjetà issa milli qed nara fuq il-YouTube u fuq l-MTV għasna fadu x'jeżisti Madonna kemm hemm boomer. Imma li nara pereżempju il-Kim Kardashian u l-Nicki Minaj li qed jiċċelebraw speċi din is-sesswalità overta. Allura jien ħossni qed nagħmel l-istess. Però mbagħad hemm ukoll min speċi ġast jogħġbu ħafna is-sess. Allura u ovvjament qed ngħidu li jew naħseb inti qed tgħid li nittrattaw is-sess bħala xi ħaġa tal-biża' jew. Il-frekwenza u l-aptit huwa differenti minn persuna l-oħra. Però hemm frekwenza li wieħed jistaqsi ma x'qed jiġri. Tajjeb jiġifieri hemm dak li jgħidulu vvizzjat sesswalment. Xi ħadd li għal pornografija 4 sigħat f'ġurnata, kuljum. Hemm problema. Xi ħadd li qabel ma jinħasel bil-fors irid jara pornografija. Hija problema. Jiġifieri pornografija tista' tintuża għal pjaċir individwali anke bħala koppja li ma fiha xejn ħażin. Però li jekk ma tarax pornografija tistessja ruħek. Jekk inti m'għandekx privatezza sakkar ġo tojli tuqbad il-mobile biex tara xi ħaġa għax inkella ma tgħaddix il-ġurnata, hemmhekk hemm problema. U l-istess fis-sess. Li inti jkollok ħajja sesswali libera u aperta u qed gawdi dak li qed tagħmel ma fiha assolutament xejn ħażin. Li għandek bżonn bil-fors, ikollok x'taqsam. Li inti għadek kif iltqajt ma' xi ħadd kellek x'taqsam u intu sejr id-dar diġà tibgħat xi ħadd ieħor biex ikollok x'taqsam għada jew illejla stess. Hemmhekk kien nistaqsi x'qed jiġri hemmhekk, qisu il-pjaċir f'daqqa waħda sar bżonn. U ħafna drabi naraw li għandha x'taqsam ħafna ma' validità. Li l-persuna tħossha validata bl-ammont ta' nies li jridu jkollhom x'jaqsmu magħha. So, ġifri hija issue ta' self-esteem. U self-esteem u self-worth. U dal-għodu, meta tħaddin nafti dal-għodu,
semmejt li dal-fenomenu li ma kellix idea dwaru. Sfortunatament m'għandix leb ta' TikTok u semmejt li għaw dal-fenomenu ta' per eżempju tfajliet li mor fuq TikTok jirreklamaw il-kapaċitajiet tagħhom li jagħtu l-blowjobs. Sewa. Ma l-ewwel speċa inti kif tismaħa, l-ewwel net daw tfajliet f'xetajiet qed nitkellmu dwarhom. Dik waħda mill-ikbar problemi hu li għandek etajiet ta' kull età. Etajiet li tkellmu ta' 16, 17, 18 sena li għadhom qegħdin jibdew jgħixu l-ħajja sesswali tagħhom. Imma diġà qed iħossu l-pressure li tkun hemm ċertu performance, il-fatt li qed nikkompeti ma' ieħor, il-fatt li jiena nħoss li biex inti tagħmel li like tiffollow jani jew ikollok x'taqsam miegħi, irrid niftaħar miegħek bil-kapaċità sesswali tiegħi. Hemmhekk naħseb jiena hemm problema. U għalfej tara problematika? Għax jekk inti qiegħed tuża xi ħaġa bħal di biex tibni l-identità tiegħek, inti xiġri meta inti eżempju inti u jiena it-tnejn nużaw ix-xandir jew inkella Facebook biex ikollna ċertu following tajjeb u jaffettwa ħafna l-identità tiegħek. Jiġifieri jiena illum il-ġurnata ħabben nitkellem fuq is-sess. Ġiet tkun għaddej fit-triqar tas-sess jew inkella jekk ħad tiġi missiden x'imkien iċ-ċans ħad titkellem fuq is-sess. Għax ħajsasu titkellem fuq is-sess għax bnejt l-identità tiegħek madwar dak is-suġġett. Issa jekk inti qiegħed flet fajla qiegħda fleta li qiegħda tiżviluppa u qed tifhem imini u qed tibda tisperimenta l-preżentazzjoni tagħha nnifisha ma' sħabha u mas-soċjetà. Qiegħda iġib il-likes, qiegħda ġib il-popolarità u n-nies jagħmluha like u jkomplu jinkoraġġuha. Meta qiegħed tiftaħar bil-performance sesswali tagħha, nibża li ħataffettwa is-sens ta' identità tagħha, imini u l-valur tagħha. Li għada pitata, meta di għanda jina 40 sena, 60 sena, 70 sena, forse mux ħajbqa daqsek jkun hemm following meta inta toqgħod titkellem fuq mod espliċitu fuq il-kapaċitajiet tiegħek sesswali. Allura tinvesti f'xi ħaġa li hija depreciating, ħseb jien. Inti qed tgħid li meta jkollha 40 sena għax l-attributi fiżiċi tagħha. Għax inkella il-bonju ħolja. Ta' 60 sena u xorta l-bonju ħolja. Ma ta' 70 sena, kemm għandek bon. Kemm għandu ta' kemm jidher. Inti perikolus. Investejna f'mikrofon. Nista' nikkumbatti iktar ġizmu. Mhux ħanajdlek kemm għandi. Ma tafx kemm għandi, mhux 22. Mela. Fuq kull siq jekk kellek slieta. Kull siq u biċċa. Mela, just nota zaħira, meta tmur lura il-mikrofon jaqta ftit. Ma rridx interrompik l-ewwel, kemm segun talaqna qudiem. No big deal, imma just nagħmlek konxu minna. Hemm dik l-idea ta' depreciation spiex ta' li hija spiex ta' li hija inkwetanti għax inti spiex qed tinvesti f'xi ħaġa li biżmien żgur se tfallilek. Hemm speċi ta' counter-argument li huwa counter-argument ħażin. Li spiex ta' hija ma pereżempju footballer. Mhux xorta biżmien spiex ta' il-karriera tiegħu hija brevi ħafna, ma pereżempju aħna daqskemm nivvalutaw il-Ronaldo l-argument. Hija ma differenza hi li Ronaldo f'dawk jekk jagħmel 5 snin jilgħab ukoll jaqla biżejjed flus li ħajrendulu għal ġenerazzjonijiet. U tu hemm ukoll transferable skills, jiġifieri jekk jiena llum nilgħab il-ballun u kapaċi nilgħab il-ballun, għadha forsi għandi posti mmexxi nkun coach jew nkun xi tip ta' trainer fiżiku, eċetera, eċetera. Tri nies li jkunu qegħdin fuq fil-quċċata ta' dik il-ġerarkija, ġeneralment tant jikkontribwixxu affarijiet lejn dik id-disciplina li dak li jkunu taw lid-disciplina tibqa' tidwi għal-ġenerazzjoni ta' wara, ġifiri. Intu tajtek, pero jgħat najt miħaj nifsi. Jista' jkun li jina u koll ġejt maħkum mill-istigma ta' sess. Ġifiri? Għaxa koll li jgħat inti, jista' jkun raġel jew mara, Rocco Siffredi, ta' jeb, fetaħ skola, ta' kif tkun pornstar. Ġifiri minn pornstaru, l-lum il-ġurnata fetaħ skola, li huwa jekk ħan kumpara b'mod parallel mal-football player, li sar coach. Rocco Siffredi għamel l-istess. Issa jkun jinvestu bħal ma jagħmlu xi footballers f'rwejja jew f'wejja jew inkella ristoranti.
Jista jkun il-kumment tiegħi fuq dawk iż-żgħażagħ li qegħdin ikunu fuq TikTok alla volja xi ħaġa ġofija bħal settajt le. Xorta ħażin, xaġa ħażina. Jista' jkun li ġejja mill-istigma tinħarsu li jeżist. Jiena naħseb li jista' jkun ukoll. Mbagħad hemm idea oħra naħseb mela. Ħanipprova, jaf naffiġa, jekk naffiġa li jaffiġa ġan. Mela, jekk inti titla l-ġerarkija jgħanajdu per eżempju biex nibqgħu mal-futbol. Mela, inti jekk titla l-ġerarkija tal-futbol u anke jekk wasalt per eżempju biex tilab fis-serje ċi tal-Italja, biex taħħat minn hawn ġew mu kapaċi jilgħab fis-serje ċi tal-Italja. Minkejja li kulħadd jirrigwardah bħala lig pjuttost medjokri, biex anke jekk tlajt semmek, u kol inti wieħed minn ftit fid-dinja, forsi inti part minn 2% tad-dinja, issa jekk inti jtmur fuq it-TikTok u qed reklama il-kapaċità tiegħek li terdaw, sewa. Inti waħda u ngħidu f'moħħok inti l-aqwa persuna biex tagħmel din il-ħaġa. Once tlajt dik il-ġerarkija, ħat intebaħ li int mhux vera tlajt dik il-ġerarkija, li speċta bħalek ħafna u ħafna nies. U allura jisu mela, taf li kultant in-nies jingħidu ara dik it-tfajla kemm huwa cheap, kemm cheap. U maybe that's where the idea of being cheap comes from, because scarcity says that something is valuable. Sewa inqas minn xi ħaġa iktar għandha valur. Issa, daw il-plejers ta' serje ċi huma ħafna iktar skarsi minn kemm hawn nisa li kapaċi jagħtu blowjob tajjeb. Sewa, jiġri jista' jkun li aħna lilna dil ħaġa ddejjaqna li dil-mara tiċċelebra jew tit-tifla. Terġa' it-tifla. Tifla raġunijiet ovvja ta' vulnerabilità. U naħseb il anke l-fatt li nafu li TikTok naħseb din hija l-iktar ħaġa ta'. Il-fatt li naf li TikTok hemm demografika żgħira ħafna bħaleta, jiġifieri naf li jaraw ħafna nies bejn 13 u 18 eżempju. Allura naħseb dik dejjaqni wkoll.